L-aħħar Eurobarometru tal-Parlament Ewropew juri li 90% tal-Maltin huma sodisfatti bil-kwalità tal-ħajja tagħhom, 7 punti perċentwali aktar mill-medja Ewropea ta' 83%. L-istħarriġ juri li huma biss 10% tal-Maltin li wieġbu li mhux sodisfatti bil-kwalità ta' ħajjithom. Fost l-etajiet kollha mistħarġa b'94%, iż-żgħażagħ Maltin ta' bejn il-15 u l-24 sena wieġbu li huma l-aktar sodisfatti bil-kwalità tal-ħajja tagħhom. Mistoqsija x'bidliet jistgħu jtejbu l-aktar il-kwalità tal-ħajja, 46% tal-Maltin wieġbu is-saħħa fiżika u dik mentali, waqt li l-maġġoranza tal-Ewropej semmew il-qagħda finanzjarja u l-kapaċità li jaffordjaw il-ħajja ta' kuljum. Għal-Maltin isegwu l-kwalità u l-aċċessibilità tal-kura tas-saħħa, il-ħajja soċjali, il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja, il-kwalità tal-ambjent u l-kwalità tat-trasport u l-faċilità tal-ivvjaġġar. Mill-istħarriġ ħareġ ukoll il-prijorità ewlenija kemm għall-Maltin u kemm għall-Ewropej tibqa' l-għoli tal-ħajja. 44% tal-Maltin semmew l-inflazzjoni, il-prezzijiet u l-għoli tal-ħajja bħala qasam li jridu jaraw indirizzat bi prijorità mill-Parlament Ewropew. Warajhom is-saħħa pubblika b'37%, l-ekonomija u l-ħolqien tal-impjiegi b'30% u l-ambjent u t-tibdil fil-klima b'26%. Dwar il-futur, 73% tal-Maltin qalu li huma ottimisti dwar il-ġejjieni ta' Malta, kontra 58% bħala medja Ewropea. 70% huma ottimisti dwar il-futur tal-Unjoni Ewropea u 85% dwar il-futur tagħhom u tal-familja tagħhom. Mistoqsija x'inhu l-istat emozjonali tagħhom bħalissa, il-maġġoranza tal-Maltin, 42%, semmew it-tama u għall-kontrarju tal-Ewropej huma ħafna inqas inċerti għax waqt li 44% tal-Ewropej semmew l-inċertezza, kienu 29% tal-Maltin li wieġbu li jinsabu inċerti. Il-Maltin semmew ukoll il-fiduċja u d-determinazzjoni iżda wkoll l-ansjetà. Ħareġ ukoll 73% tal-Maltin iqisu l-Unjoni Ewropea bħala post ta' stabbiltà fid-dinja, waqt li 84% tal-Maltin iridu li fil-ġejjieni l-Unjoni Ewropea tieħu rwol aktar importanti fil-protezzjoni taċ-ċittadini kontra kriżijiet globali u riskji għas-sigurtà. L-istħarriġ qed istampa ta' appoġġ qawwi ħafna f'Malta li nisħubija fl-Unjoni Ewropea. 94% tal-Maltin qalu li Malta bbenefikat mis-sħubija u kienu 3% biss li qalu li l-pajjiż ma bbbenefikax. Fost ir-raġunijiet imsemmija mill-Maltin għal benefiċċji ta' sħubija, il-Maltin elenkaw it-tkabbir ekonomiku, l-opportunitajiet ġodda tax-xogħol u l-kooperazzjoni ma' pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea.